Int ożbejħa Twelidi. Int pal-warda ġewwa l-ġnien. Jien nitpaxxa biżbuħitek. Jien infaħrek kull imkien. Jiena jisimni Shawn Cutajar, għandi 20 sena minn Kategorija u ħankanta il-kanzunetta Twelidi, kompożitur u awtur maestro jien Mallija. Kultant noqgħod biskit, naħseb biss fuq il-ġrajiet li għaddew matul is-snin, imma mnax qaf ħafna qlub min jaf kemm is-sirijiet batew ħafna tul iż-żmien, ninsab kburi ħafna bik għax Maltin. Int pal-warda ġewwa l-ġnien, jien nitfaxxa biżbuħitek, jien infaħrek kull imkien, jekk iġġib quddiem għajnejk ġrajiet artna li għaddew, tara bħali li sallun, ġensna kiber bġib tassew, Twelidi nibqa' nħobb, ġraja u kbira u tifkirit, mela ejja inkantaw il-koll flimkien. Int ożbejħa Twelidi, ġewwa l-ġnien, jien nitpaxxa biżbuħitek, jien infaħrek kull imkien. Wera ġiet ferqa lejla fuq dillata lażiża, iżda bqajna maquda l-koll. Kulħadd flimkien.